Ġifieri familja tiegħek naħseb partikolarment missierek hekk jagħmel pasturi hekk. Iva, u verament weġġani. Missier, jiena familja tiegħi kollha affissati fuq il-Birgu sewwa. U jiena missier iddeċieda fi żmien il-Covid li kienet idea tajjeb. Li jerġa' jaqbad vizzju antik li jagħmel prasepi. U da ddeċida sabiħa dik hemm bad tmur taruhom. Le, sabiħa, imma da ddeċida li jagħmel prasepju fuq il-Birgu. U l-Birgu da jrid jibqa' jagħmel sakemm jagħmlu kollu. Mela. Il-problema hija di, il-pasturi f'dan il-prasepju huma personaġġi mill-Birgu. Familti kollha qiegħda f'dil prasepju. Bis-serjetà. Żomm. Ġifieri ommok il-Madonna. Le. Men il-Madonna? Le, u jgħid lill-Madonna San Giuseppe u l-Bambin huma ħadd mill-Birgu għax aħna m'għandniex qaddisini. Imma x'għamlek? Laġeb lilek. Jiena ngħidlhom qar ix-xabbatur men ikun issin anki l-kelb tiegħi qed fil-prasepju naqas jimmijiet hemmhekk. X'ismu l-papa? X'ismu? Ċali. Appell minn hawn. Għamillu naqra. Imqara. Fil-fatt dik oħra. In-nies meta jmorru jgħidu hawnhekk dak il-ħmara taf minnu fuq ir-radio. Lorenzo.